Hija statistika xokkanti tal-ammont ta' 7,500 persuna illi matul is-sena l-oħra tħallew jingħataw il-kura fil-kurituri tal-isptar Mater Dei. Il-mexxej tal-Partit Laburista Dr. Joseph Muscat jirreferi għal dawn is-7,500 pazjent bħala 7,500 falliment tal-Gvern Nazzjonalista. F'attività f'San Pawl il-Baħar brabta mal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-10 ta' Marzu, Joseph Muscat qal li dan kollu huwa frott tan-nuqqas ta' ppjanar serju mill-Gvern meta bena sptar li jesa inqas milli kellna f'St. Luke's. Wara 17-il sena nibnu dan l-isptar. Kif ma rnexxilhomx iġibu il-matematika bażika korretta? Jekk f'St. Luke's fejn kien hemm aktar sodot milli hemm fil-Mater Dei, kien hemm problema. Kif bnew sptar b'inqas postijiet? Joseph Muscat qal li din is-sitwazzjoni hija inaċċettabbli għaliex is-7,500 persuna mill-quta ma sabux lajnuna meta kellhom bżonnu wara illi ħallsu t-taxxi bħala ċittadini onesti. Irrefera għall-intervista tal-kap eżekuttiv ta' Mater Dei illi ftaħar li għaliex skont huwa minn nhar l-erba' li hawn naqsu l-pazjenti mill-kuriduri tal-Mater Dei u qal illi dikjerazzjoni bħal din turi l-istandards baxxi li jimxi bihom dan il-Gvern. Il-mexxej Laburista kellu kliem qiebes għal fatt li Lawrence Gonzi laqa il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea sabiex tiżdied l-età tal-pensjoni. Din hija sitwazzjoni ta' inkwil kbir. Aħna nemmnu fid-dinjità tal-persuna. Nemmnu f'sistema tal-pensjonijiet li hija sostenibbli. Sostenibbli billi inkabru l-ekonomija. Sostenibbli billi joħorġu aktar nisa illi jaħdmu. Sostenibbli allura billi noħolqu infrastruttura li tkun verament family friendly. Child care centers, b'sitwazzjoni ta' flessibilità fuq il-post tax-xogħol, illi permezz tagħha nistgħu nindirizzaw il-problema tal-pensjonijiet. Meta rrefera għad-deċiżjoni tal-Aġenzija ta' Kreditu Moody's aktar kmieni dil-ġimgħa, Joseph Muscat qal li din kellha kliem qiebes dwar id-dejn ta' pajjiżna. Illum għandna gvern bla maġġoranza fil-Parlament li qed jilgħab għażmien u ma jieħux voti. Biex il-pajjiż jimxi l-qoddim għandu bżonn gvern sod, saħaq Joseph Muscat.